Mill-bidu tas-sena d-dieħla, il-Gvern se jkun qed iwettaq weda elettorali u miżura tal-budget għas-sena d-dieħla hekk kif il-Carers Grant se tiżdied minn €500 għal €4,500 b'investiment ta' €1,800,000. Din l-għotja tingħata lil dawk il-qraba li jieħdu ħsieb persuni adulti b'diżabilità severa u ma jkunux jistgħu joħorġu jaħdmu biex jieħdu ħsieb lil uliedhom. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon u l-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet li b'din il-miżura qed issir ġustizzja ma' madwar 400 familja hekk kif din l-għotja għal dawn il-familji se tiżdied b'9 darbiet. Pratikament qed ninvestu 1.8 miljun euro f'din il-weda elettorali se naraw aktar minn 400 familja li se jkunu din jaraw żieda ta' 9 darbiet aktar f'dak li huma kienu jirċievu u allura ma' kull persuna b'diżabilità jisu aħna li qegħdin niddedikaw paga u nofs minima lil din il-familja. Il-Ministru Michael Falzon tkellem dwar kif dan il-Gvern jemmen fis-soċjal fosthom fil-persuni b'diżabilità. Il-Ministru Falzon aċċenna għal kif il-Gvern Laburista wettaq diversi miżuri soċjali fosthom dik li daħħal il-Carers Grant u s-sena d-dieħla dan se jkun qed jissaħħaħ. Insemmi biss fl-aħħar ftit snin il-fatt li l-allowance ta' persuna b'diżabilità severa llum tara tal-paga minima netta. Illi wessajna l-Bartel Index, ġifiri fejn allura wessajna l-lotja li nagħtu lil aktar nies. Introduċejna wkoll il-Carers Grant li hija l-aħħar miżura kienet f'dan il-budget li effettivament tfisser li mhux biss ħanejnu ma ħanejnu b'mod ħafna iktar sostanzjali.